Kien jum tal-uttu il-bnadar it-tajru mezzasta, iżda aktar minn hekk jum li fih inħasset sew it-telfa ta' Patri Dumnikan li ħalla marka fuq pajjiżna. Għal din l-aħħar tislima l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona ddaħħal fil-korsija prinċipali tal-Konkatedral mill-oratorju fejn kien qatta jumejn għall-qima tal-pubbliku u fuq it-tebut spikkaw is-simbolu tal-istola kif ukoll il-Vanġelu li kien tant marbut ma' qalbu bħala patri mill-ordni tal-predikaturi. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u s-Sinjura Anne-Marie Grech, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Għal-funeral kien hemm preżenti numru kbir ta' patrijiet Dumnikani, saċerdoti, kif ukoll il-Kardinal Mario Grech, fuq quddiem il-qraba ta' Monsinjur Cremona, viżibilment imnik tal din it-telfa ta' patri li dejjem sabuh ta' spalla għall-familja tagħhom. Patri Pawl kien ġie nominat Arċisqof ta' Malta fit-2 ta' Diċembru tal-2006 u ġie konsagrat bħala Arċisqof ta' Djoċesi fis-26 ta' Jannar tal-2007. Monsinjur Cremona kien irtira minn Arċisqof fit-18 ta' Ottubru 2014 fl-età ta' 68 sena. U llum ħafna ddeskrivew it-telfa tiegħu bħala telfa ta' missier li ħabb il-poplu u ħadem bla waqfien għad-djoċesi li ġiet fdata lilu. Intant wara l-quddiesa, iċ-ċerimonja komplet b'korteo tul Triq Repubblika lejn id-daħla tal-belt u f'nofsinhar indaqqu l-qniepen tal-knejjes kollha madwar Malta. Monsinjur Cremona indifen fil-Knisja tad-Dumnikani fir-Rabat.